Li mhumiex qed jiddikjaraw il-proprjetà mikrija tagħhom jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom. It-taxxa fuq kiri ta' proprjetà residenzjali se tinżel minn 35% għal 15%. Il-Ministru tal-Finanzi Edward Ċikluna spiega kif din il-miżura kienet proposta fil-baġit ta' din is-sena u għalhekk se tibda tapplika l kirijiet reġistrati mill-ewwel ta' Jannar 2014. Kemm individwu kif ukoll kumpaniji jistgħu japplikaw għal din ir-rata ridotta ta' taxxa billi tkun reġistrata l-proprjetà residenzjali jew garax li qed jinkera. wieħed jista' Tlieb sirrata sirra tal-antika. ċikluna fisser kif din il-mizura inħol qotfa ambienta ġrida kontra l evażjoni ta' taxxa U għalek il-gvern fassa l-arranġament ta' darba għal min mu iċet jiddikjara l-kirjiet ta' propieta sa' biex dawn jirregolarizzaw ruhom. zawruħom. snin l-ura u koll li jiddikjara xdaħal un-bat um jintazlu senten bil-mot tal-medja tagħhom biex uh, jirranġa u uh, li kellu uh, fil-passat. U meta l individu jir-reġistra l-propieta mikrija u jistottometti l r tal-kera li jirċiva f'daw l-axħar t snin li jibda jibbenefika mir-rata ta' 15%. Jaqbillu l-għal-neti s-raħmuħu il-li d-għana maħu d-dajjem b-sogru li d mhux mux d dajjem sogru li n qabat u jirritiħallas mux bil 35 tal-passat. Il-li maġ fuqom u għanka penaltajiet. U għanka jibdaw u għedġaw. U għandu ċans il-li jir U fis sensegu li jmiss, sen mizuri oħra li għet biex tkun mid-ġilda dejjem l-evażjoni tat-taxxa. Malta kienet fost 50 pajis u ġurisdizzjoni li firma ftejim dwar bdila automatiku ta' informazzjoni dwar il taxxa Dan sar waqt Berlin li saret taħt il-kappa tal-OECD u li għalijat tendew il-Ministri tal-Finanzi ta' dawn il-pajizi. Il-Ministru tal-Finanzi edwet ċikluna l dan il-ftejim u għalli li dan u għapassu importanti fil-ġlida kontra l-evazzjoni ta' taxa per eslijati ikta rodda li l jid biex jikunu jafu bassi muċi dikjarati il-gverni kemmi għal dawk li ridu jirregolarizzaw il-pozizjoni taħħom u dan il ftehim u għasġida oħra ta' kemmi għabillom jamlu dan volontarjament l anta l-iskema ta' reġistrazzjoni dwar l-investimenti li ħabbar il-gvern fis sajf u li ta' til opportunità li l-individwi u kumpaniji rezidenti jirreġistraw assi li kienu ġenerati minn tħu li ma kienx ġid dikjarat. Skondin l-iskema u ma' għandhom sal-axħar xar biex jamlu dan. Dak kif firmat f'Berlim u wix l ftejim ta' tip tijaw, mu id direttiva tal-Unjoni Ewropea dwar it-tfaddil, ftejim li Malta tanda mill Stati Uniti u ftejim toħra. Il-Ministru tal-Finanzi Malti huwa determinat li użu massimu minn din lodda u jindirezza l-evażjoni tat-taxxa. Il-liġi tal-identità tal-ġeneru tħall impatt kbir fuq il-ħajja ta'